Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 110 persuni mill-COVID-19, dan filwaqt li ġew irreġistrati 76 każ minn 3075 test. Waqt bulettin bl-aħħar informazzjoni dwar l-imxija, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci stqarret li jidher li l-mod ta' kif qed tinfirex l-imxija baqa' l-istess, hekk kif l-aħħar ġimgħa l-maġġoranza tal-każijiet nibtu wara firxa fil-familji ta' persuni li huma diġà pożittivi. Il-Professur Gauci saħqet li huwa importanti li meta wieħed ikun pożittiv jiżola ruħu. Spjegat li fuq il-post tax-xogħol għandhom jibqgħu jittieħdu il-prekawzjonijiet kollha. Stqarret li hemm persuni li għalkemm ikunu jaħdmu ma' persuni li ġew pożittivi għal COVID-19 dawn ma jintalbux jagħmlu kwarantina minħabba li l-kuntatt ikun wieħed minimu ħafna. Il-maġġoranza tal-każijiet huma ta' persuni iżgħar fl-età. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika spjegat kif in-numru ta' testijiet qed ikompli jiżdied u dawk li jirriżultaw fil-pożittiv minn test li jagħti riżultat f'qasir żmien magħruf bħala rapid testing jiġu kkuntattjati fl-istess jum. Mistoqsija minn One News dwar l-effettività ta' maskri ta' drab, il-Professur Charmaine Gauci qalet hekk. Mill-rakkomandazzjonijiet tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qed tgħid li nistgħu nilbsu jew is-surgical mask, anka l-cloth masks jistgħu jintlibsu wkoll, però importanti li l-cloth masks ikunu cloth masks li jkunu 3 layers u anka skont ma huma indikati mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. L-iktar ħaġa importanti nista' ngħid fuq il-maskri hija li jridu jintlibsu sew. Il-Professur Gauci tkellmet dwar vitamini biex wieħed isaħħaħ l-immunità naturali tiegħu. Iżjed ma aħna nżommu ruħna b'saħħitna, iżjed ma aħna niklu ikel tajjeb. Iktar aħna nkun nistgħu niġġieldu dan il-viruses. Hemm ukoll xi studji li qed jgħidu li speċifikament anke l-vitamin D qiegħda tissemma wkoll li propju tista' tgħin biex tkompli tibnilek l-immunità. Gauci spjegat li fl-aħħar jiem saru 205 testijiet fl-ajruport u minn dawn instabu 6 każijiet pożittivi. Appellat ukoll biex it-tfal ma jmorrux iduru bibbieb għal ħelu waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween. Spjegat li hemm tarbija ta' twelid li hija pożittiva għal COVID-19 li hija f'qagħda tajba u li sa issa fl-iskejjel ma kienx hemm trasmissjoni tal-virus.